b'investiment tal fuq minn 20 miljun euro fejn 17 miljun euro minnhom ġew iffinanzjati mill-fondi Ewropej se tinbena faċilità ġdida f'Ħalfar sabiex l-iskart li jintbagħat fil-miżbla ikun jista' jiġi riċiklat bħala parti minn proġett ta' ekonomija ċirkulari. Dan l-investiment ta' binja ġdida se jkun qed isir mill-Wayserv fejn fil-faċilità se jidħol skart goff bħal tajers, injam, saqqijiet, ħġiċċat u tamil elettroniku. Din il-faċilità se tkun kapaċi tipproċessa madwar 10,000 tunnellata ta' skart fis-sena. L-iskart se jkun qed jiġi trattat b'mod fejn jitnaqqas il-volum ħalli bekk ikun jista' jiġi maħżun f'inqas spazju possibbli qabel jiġi esportat jew inkella użat biex minnu tiġi ġenerata l-enerġija. Il-kap eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilokka sostna li l-materjal kollu li se jidħol f'din il-faċilità se jkun proċessat f'konformità mal-ispeċifikazzjonijiet neċessarji ħalli jiżdied il-valur tal-materjal u jiġi esportat bl-iżjed mod effiċjenti. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia saħaq li b'dan il-proġett se nifrankaw l-ispazju mill-landfill, inżidu ir-rata ta' riċiklaġġ tal-pajjiż kif ukoll intejbu l-politika ambjentali tagħna. Ovvjament, hawnhekk se nkomplu nilħqu l-miri tagħna ta' riċiklar, se nkomplu naqsu il-landfilling tal-pajjiż u allura il-miri tagħna li għandna qudiemna. Mixin lejn bidliet ekoloġiċi fil-pajjiż u ovvjament mixin ukoll lejn ekonomija ċirkulari illi nejjem għedna li huwa l-futur għal pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo Pardi għal huwa maħsub li sal-2029 dawn il-materjali li se jkunu qed jinġabru se jammontaw għal 20,000 tunnellata ta' skart. Għal ukoll li dan il-proġett ħajkun qed issaħħaħ is-sostenibilità tal-ambjent. Se jgħin ħafna biex inkomplu nersqu lejn ekonomija ċirkulari, però se tkun faċilità li bl-ebda mod mhux se tħalli impatt fuq il-madwar. It-tip ta' materjali li se jinħażnu hawnhekk biex imbagħad jiġu esportati ma jħallu l-ebda impatt.